Raġel u tifla ttieħdu l-isptar Mater Dei wara li weġġaw f'żewġ inċidenti separati s-sibt filgħaxija. L-ewwel inċident seħħ għal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija fil-limiti tal-Aħrax tal-Mellieħa bil-pulizija tikkonferma li tifla ta' 14-il sena waqt li kienet qed issuq ir-rota. Aktar tard it-tifla ġiet iċċertifikata li soffri ġrieħi serji. It-tieni inċident seħħ ftit wara d-9 ta' filgħaxija fit-triq il-Parsot fil-Mosta. Mill-istħarriġ li sar jidher li żagħżugħ ta' 22 sena residenti Birkirkara tref il-kontroll tal-karozza BMW li kien qiegħed isuq u baqa' dieħel fi proprjetà privata. Fil-vettura kien hemm ukoll tfajla ta' 18-il sena residenti l-Gżira. Tim mediku tal-assistenza wħal iż-żagħżugħ l-isptar Mater Dei għall-kura, is-sewwieq ġie ċertifikat illi weġġa' gravi. Il-Maġistrat tal-Assa Ġannella Camilleri Busuttil ġiet infurmata bl-ewwel każ illi seħħ fl-Aħrax tal-Mellieħa u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.